fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies wasthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mhu sajt sissa. Dan klim David Casa f'din il-kampanja elettorali u dan klim Bernard Grech is-sibt filgħodu li ddefenda lil Casa fuq gwerra qaddisa kontra il-laburisti. Meta jkollok diskors ħanikwota David Casa, gwerra qaddisa, ħanifqilhom il daw in-nies, u nagħmel gwerra qaddisa, ma taħseb li huwa diskors li darras. Mela law ħaġa tista' sseħħilha kif trid il-gwerra. Grech kompla billi implika għal grey listing ta' pajjiżna. Ejja nisperaw u naħdmu biex ma nerġgħux inkunu grey listed. Lejlit li Malta kellha titpoġġa fil-grey listing, Bernard Grech kien kiteb ittra lill-FATF kontra Malta u s-sibt filgħodu beda jsemmi kif mhux bil-fors tkun barra minn Malta biex taħdem kontra pajjiżek. Ma tmurx bil-fors x'imkien biex taħdem kontra Malta. Fuq l-istazzjon tiegħu Bernard Grech għamel sensiela ta' attakki kemm fuq il-Prim Ministru Robert Abela u anke l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Dan l-attakk kompla wkoll fuq l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Qed titolbu li jkun hemm ir-rispett lejn l-istituzzjonijiet. Mbagħad għax il-Speaker iddeċida kontra il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Ma allura dejjem. Le, imma allura dejjem. Bernard Grech kien nostalġiku u faħħar l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista immexxija minn Lorenz Gonzi. Kollha nagħmlu ħafna tajjeb. Bernard Grech qal ukoll il-Partit Nazzjonalista ta' kuljum qed jissaħħaħ u reġa' wera kemm it-8 ta' Ġunju għalih ifisser li jibda it-triq biex ikun fil-gvern. Illi hawnhekk hawn Partit Nazzjonalista illi qiegħed kuljum jissaħħaħ. Immaġinaw x'nistgħu nagħmlu mill-gvern.